Jekk forsi għadxi darba minn boskin tkun għaddej u tilmaġ kan daqs dinja għanna ħatijak ġej xejn mandek għal xiex tibza għax dan tassew baħnan iftakar ftit dil-ġrajja tal-ġgantu l-iskarpan. Ir-rebbir mux minu f'saħtu minu buli jew ġelli. Ir-rebbir min juża moħħu u jaf jaħseb sew fis-skir. Il-ġgant lanqas induna bil-ġbejna friska u tfuħ ħasiba kienet ġebla u baqa bħal mibluħ u meta ra l-raġel is-siġar jorbot sew u ħasbu li kapaċi għav jaqla l-bask tassew. Ir-rebbir mux minu f'saħtu minu buli jew ġelli. Ir-rebbir min juża moħħu u jaf jaħseb sew fis-skir. Ħallik mill-bosk u l-ġganti, mill-ġebel u l-ġbejniet, minn flok dal-praspar kollha aħjar żewġ